Waqt laqgħa ta' konsultazzjoni organizzata mill-Assoċjazzjoni Maltija tal-Futbol MFA tħabbar li ġie approvat li t-testjar tal-Futbol Video Support FVS għal-futbol u l-Video Support VS għal-futsal. Dawn is-sistemi se jiġu ttestjati f'erba' logħbiet mill-aħħar 16 tal-Jubilee Cup li se jintlabu fis-Centenary Stadium u wara jkunu implementati f'kull logħba tal-kompetizzjoni. L-introduzzjoni tal-FVS ġiet ippreżentata b'mod dettaljat mid-Direttur Tekniku tal-International Football Association Board, l-IFAB, David Elleray. Is-sistema hi maħsuba biex tgħin lir-referees jikkorreġu żbalji ċari u ovvji permezz ta' reviżjoni ta' filmati tal-logħba fuq monitor. Din toffri alternattiva aktar aċċessibbli u bi spiża nqas mis-sistema sħiħa tal-Video Assistant Referee jew VAR. Elleray spjega li d-deċiżjoni finali dejjem tibqa' f'idejn ir-referee li jiddeċiedi fuq il-bażi tal-angoli tal-kamera li jkollu qudiemu. Żied jgħid li deċiżjoni tista' tinbidel biss jekk il-filmati juru evidenza ċara u bla dubju inkella r-referee jżomm mal-ewwel deċiżjoni tiegħu. Each coach has the opportunity twice to ask the referee to review an incident if it's related to a penalty kick, goal or no goal, or a direct red card. In addition, the fourth official will check the build-up, the APP, before every goal. But the system is very different from VAR. With VAR, everything is automatically checked. In this system, there's no VAR, so it is up to the coaches to initiate a review. Each coach can have 2 reviews per game. If their review is successful, they get the review card back again, so it isn't lost, very similar to tennis. L-introduzzjoni tas-sistema fil-futbol Malti tirrifletti l-approċċ proattiv tad-Dipartiment tar-Referees li diġà introduċa innovazzjonijiet bħal regola ta' 8 sekondi għal goalkeepers. Dwar dan tkellimna wkoll maċ-Chairman tal-Malta Premier League Anabela. Ħankunu l-ewwel lig li ħan nintroduċu din is-sistema għat-top division, ġifieri bħalissa tintuża fis-Serje C tal-Italja u f'numru ta' ligs oħrajn, ovvjament aħna gburin li wasalna llum għal dan it-tragward. Il-laqgħa ġiet indirizzata wkoll mill-Viċi President anzjan tal-MFA Met Paris u d-Direttur tar-Referees Alan Mario Sant.